Il-Malta International Air Show tħassar għat-tieni sena konsekuttiva dan ħabritu s-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni fuq is-sit elettroniku tagħha mingħajr ma tat ebda raġuni dwar din id-deċiżjoni. Meta tħassar l-ewwel darba s-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni kienet qalet illi ma kinitx se tiġi organizzata edizzjoni oħra wara illi t-talbiet tagħha kienu ġew ignorati mill-Ministeru għat-Turiżmu. L-għaqda kienet qalet illi minkejli kienet kitbet lill-Ministru tat-Turiżmu ftit ta' sied biss war li spiċċat l-edizzjoni tal-2017 baqgħet marċiviet l-ebda risposta. Bosta dilettanti uraw d-dispjaċir tagħhom fejn uħud saħħu illi hija ħasra kbira fil-waqt li oħrajn għataw qalbhom li se jerġgħu jaraw airshow ieħor. Wara snin twal tiġi organizzata l-airshow internazzjonali ta' Malta li fiha kienu jieħdu semmijiet ta' parteċipanti minn pajjiżi differenti, is-sena l-oħra kienet l-ewwel sena li ma ġietx organizzata din l-attività. Waħda mill-aktar popolari li kienet issir f'pajjiżna u li kienet tiġbed anke numru kbir ta' turisti.